Pieta Hotspurs huwa klabb speċjali ħafna lija. Niftakar niġiha training meta kelli 5 snin. Magħrufin bħala waħda mill-aqwa akkademji li hawn f'Malta. Hawnhekk sibt ħafna nies li għenuni nikber bħala plejer. Wieħed mill-mumenti li nibqa' nos huwa meta ddebuttajt mat-tim tal-kbar fl-età ta' 16 sena. Illum aktar minn qatt qabel nikkonferma li l-pjetaq huwa aktar minn klab tal-futbol. Hawnhekk kulħadd familja. Din id-dar tiegħi u jien erġajtahom.